Jismu Joe Kutajjer, ir-raġel ta' 44 sena minn Nadur li l-ħamis filgħaxija tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku f'Fajn Sielem. Kutajjer kien soldat mal-Forzi Armati ta' Malta u missier ta' żewġ titfal. Fis-tqarrija l-Pulizija qalu li l-inċident seħħa l-ħabta ta' 7:15 ta' filgħaxija fi triq Borċarib, triq illi bil-lejl tkun mudlama ferm u l-iskont sorsi li tkellmu magħna ta' sikwit kienu jsiru rapporti dwarha. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li l-vittma kien qed isuq mutur tal-għamla Super Soko u kien involut f'ħabta ma' Volkswagen Polo misjuqa minn raġel ta' 41 sena residenti l-qala li sofra biss ġrieħ ħfief. Is-sewwieq tal-mutur ingħata l-għajnuna minn tim mediku iżda sfortunatament kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat Monika Vella kienet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. Intant, brabta mal-inċidenti li seħħ fl-imqabba Net News jista' jikkonferma li t-tfal involuti ma sofrewx feriti serji. Il-mara li kienet qed issuq weġġed gravi hija għandha 46 sena u hi residenti l-imqabba. Fil-karozza magħha kien hemm tifel ta' madwar 9 snin u tifla ta' 4 snin. It-trakk kien misjuq minn raġel ta' 64 sena mill-Gudja u ma sofra ebda ġrieħi. Dwar iż-żewġ każi għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet.